jibqa' jaħrab mill-mistoqsijiet dwar il-kuntratt skandalus tal-Electrogas. L-eks Ministru Laburista Konrad Mizzi jibqa' jsib okkażjonijiet ġodda biex jevita li jidher quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi u jwieġeb il-mistoqsijiet dwar l-aktar proġett li sewa flus lil ħaddiem Malti sa mill-indipendenza l-hawn. Mizzi kien imissu jidher quddiem il-PAC l-4 wara nofsinhar, imma ftit sigħat qabel informa lill-Kumitat li hu kien indispost minħabba raġunijiet ta' saħħa. Il-Gvern Laburista ta' Joseph Muscat kien afda l-akbar portafolji lil Konrad Mizzi u llum fil-PAC il-membri tal-Gvern ta' Robert Abela jibqgħu jaġixxu ta' avukati difensuri għal kollega tagħhom. L-editorjal ta' Times of Malta jiddeskrivi lill-eks Ministru bħala tifel żgħir mwerwer fil-bitħa tal-iskola meta staħba wara ruling tal-Speaker kif sapruħu f'kantuniera. Il-Times tajt li Konrad Mizzi ilu jipprova jaħrab u qatt ma rid jiffaċċja lil dan il-kumitat, iżda kellu jċedi u jidher wara li d-deputati nazzjonalisti resqu mozzjoni bil-għan li huwa jiġi obbligat mill-Parlament biex jidher quddiem il-PAC. L-istess editorjal jgħid li l-aġir ta' Mizzi fil-konfront tal-PAC sa issa kien mhux biss insolenti imma sfida diretta lil kumitat li huwa parti integrali mis-sistema demokratika ta' pajjiżna. L-editur jala il-kidba tiegħu billi jgħid li Mizzi vera ma jistħix meta jattakka lil membri tal-kumitat u jallega li huma jagħmlu parti minn grupp ta' nies li jaħsbu li jistgħu jħajġekjaw l-istituzzjonijiet. Konrad Mizzi issa għandu jidher quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi il-ġimgħa d-dieħla.